Il-park tal-familja f'Birzebbuġa nbidel f'żona ħadra miftuħa minn Project Green biex bekk dan il-park fetaħ il-bibien tiegħu għall-familji u t-turisti f'Marzu tal-2023. Project Green issa ħabbret sejħa l-offerti bl-estensjoni se twassal għall-espansjoni tal-park b'7,000 metru kwadru oħra, tħawwil ta' iktar minn 140 siġra bħal tal-ballut, tal-ħarrub u tar-rant u pavimentar li jistabilizza l-ħamrija biex bekk jipprovdi passaġġ aċċessibbli waqt li jżomm l-elementi naturali tal-art. Il-proġett jagħmel parti mill-Park tal-Familja f'Benajsa li hu maqsum f'diversi livelli biex jimmassimizza t-topografija naturali ta' din iż-żona. Il-kap tal-operat ta' Project Green, il-perit Beverly Costa, qalet li b'dan il-proġett qed jintlaħaq bilanċ bejn il-kunsiderazzjonijiet ekoloġiċi mal-bżonnijiet tal-komunità biex jinħoloq spazju li jista' jgawdi minnu kulħadd. Ix-xogħol fuq l-estensjoni mistenni li jitlesta lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla. L-estensjoni tal-Park ta' Benajsa madwar 7 tumoli ta' art li bħalissa hija ber mingħajr xejn, ħankunu qegħdin nintroduċu playscapes għal-età daqsxejn żgħira, kif ukoll ħanħawlu madwar 150 siġra indiġena u żewġ focal trees li ħajatu sens ta' kulur. Ma' dan il-proposta wkoll ħankunu qegħdin nagħmlu amenity block li ħajkollu security u storeroom kif ukoll public convenience. Il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli qalet li dan il-park f'Birzebbuġa u xhieda tal-impenn tal-Gvern biex iżid spazji ħodor. Qalet li dan il-park iservi ta' pulmun aħdar għall-komunità li dejjem tikber u din l-estensjoni se sservi bħala spazju pubbliku ieħor miftuħ għan-nies.